ċlejja kem tek mulej u daw fil-modija tijaj jinżammejt kem tek qalbi u sirt li ħajti bil-enam trid il-fer tijaj ġej minnek mulej int li ħlaqtni għalik offendej u qalbi massiv qatt mistrid jekk ma tissirx fik kull ħin hawn jien maħbub tijaj f'riġlej hawn jien maħbub tijaj u tkun f'idej għaddalni miegħek u żommni jdejk u rasi nserraħ fuq spallejk. ġedidni f'imħabtek ħalli nkun għalik xuttijak fid-dinja tal-lum kun int li tmexxini fit-triq dik miegħi ma ninfixilx sawwaq fija l-ispirtu qaddis ħanina tagħlilek bisħieħ mhix mibdula fik mhix bħek insib qalbi nġorrob kull imkien hawn jien maħbub tijaj f'riġlejk hawn jien maħbub tijaj u tkun f'idejk għaddalni miegħek u żommni jdejk u rasi nserraħ fuq spallejk. hawn jien maħbub tijaj f'riġlejk hawn jien maħbub tijaj u tkun f'idejk għaddalni miegħek u żommni jdejk u rasi nserraħ fuq spallejk. għaddalni miegħek u żommni jdejk u rasi nserraħ